Dan Johnny. Li Johnny daħluh fil-vizzju ta' droga meta kien għadu daqsxejn ta' tifel. Ta' 11 sena jtaqbuni kienu. Għadni ma nafx nittaqqab. Johnny ma dabx wisq ma tallem jittaqqab waħdu. Meta ta' 12 sena mbagħad tallem nittaqqab waħdi. L-istorja ta' Johnny tista' tkun l-istorja tiegħek. Jew ta' uliedek, jew ta' ħutek. Ejn lil Caritas tkompli tagħti s-servizz tagħha bla ħlas. it-telefonata tiegħek tissarraf f'servizzi aktar mifruxa lejn nies fil-bżonn. Ftakar fina, ejna bit-telefonata tiegħek.